Il-Partit Laburista huwa kommess li jindirizza l-isfidi taż-żgħażagħ Ħawċin. Biex jiġi assigurat xogħol fawdex għall-Ħawċin irridu l-ewwel ngħinu b'mod qawwi l-iżvilupp ekonomiku tal-Gżira Ħawċija. Flaqa mal-Grupp Universitarji Ħawċin il-GUG, il-mexxej Laburista Joseph Muscat tenna l-impenn ta' gvern ġdid li għandha tkun għażla u mhux obbligu li l-Ħawċin jaħdmu Malta. Dan ma jfissirx li qed nisfurzaw lil l-Ħawċin jaħdmu għawdex għal Joseph Muscat. Anzi, l-Partit Laburista jħeġġeġ lill-Ħawċin biex f'każ li jsibu opportunità imorru jaħdmu Malta u anke barra minn xtutna. Iżda dawk l-Ħawċin li jridu jaħdmu għawdex għandhom ikollhom ukoll din l-opportunità. Il-GUG staqsi dwar il-garanzija ta' tagħlim, taħriġ u xogħol għaż-żgħażagħ li qed jipproponi l-Partit Laburista. Bil-mexxej Laburista jispjega li kull żagħżugħ u żagħżugħa ta' aktar minn 16-il sena li mhumiex jistudjaw jew jaħdmu jingħataw taħriġ u tagħlim immirat biex jgħinhom ikomplu jistudjaw. Programm li ħadem fl-Awstrija għal Joseph Muscat u issa l-Kummissjoni Ewropea ħarġet proposta bilan li pajjiżi Ewropej ukoll jimxu fuq din il-linja. Matul il-laqgħa ġew diskussa temi oħra fosthom it-trasport pubbliku li jużaw l-istudenti Ħawċin biex jaslu l-Università ta' Malta. Il-GUG ilmentat li l-karozzi tal-arriva mhumiex jaslu f'ħin fiss u għalhekk qed jitilfu l-vapur tal-Gozo Channel u jaħlu ħafna ħin jivvjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer. Il-GUG ilha mwaqfa l dawn l-aħħar 25 sena.